L-istatistika dwar il-faqar ippubblikata aktar kmieni din il-ġimgħa hija l-ikbar prova kif bil-miżuri li qed jieħu il-Gvern qed jiġġieled il-faqar bil-fatti. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat meta f'kollegament telefoniku fuq One Radio innota kif din il-ġimgħa ħarġu aħbarijiet importanti dwar is-sitwazzjoni tal-familji Maltin u Għawċin. Spjega li għalkemm il-Gvern jinnota rapporti tal-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu dejjem sostna li l-aktar importanti huwa dak li jħossu n-nies. Skont il-Eurobarometer, 85% tal-familji Maltin u Għawċin qalu li l-ekonomija tal-pajjiż u l-qagħda allura tal-pajjiż għalihom hija waħda li hija tajba ħafna. U li din hija riflessa allura fil-standard of living tagħhom fil-livell tal-għajxin tagħhom. Dan huwa ammont sostanzjali ferm u huwa pratikament id-doppju tal-familji fl-Unjoni Ewropea li jaħsbu bl-istess mod. Il-Prim Ministru nota li skont il-Eurobarometer kien hemm 75% tal-Maltin li qalu li jqisu lilhom infushom bħala middle class. Middle class li fi kliem il-mexxej Laburista jingħaqad mal-għanijiet prinċipali tal-moviment immexxi minnu, jiġifieri il-ġustizzja soċjali, l-ugwaljanza u l-għaqda nazzjonali u jitkellem dwar il-mobilità soċjali. Mobilità soċjali tfisser li inti timxi l-qudiem u li taspira li u li dak ikunu aħjar minnek. U meta jkun hemm iktar nies li jħossuhom li jappartjenu għal middle class, hemmhekk qed juri li l-politika tagħna tkun qiegħda tirnexxi. Hawnhekk sostna li l-aktar ħaġa importanti hija l-ġlieda kontra l-faqar u b'sodisfazzjoni nota li għall-ħames sena konsekuttiva din ir-realtà qed tkun miġġielda bil-fatti hekk kif taħt it-tmexxija ta' dan il-Gvern 7 persuni kuljum ma baqgħux f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Kien hemm Gvern niftakru qabilna illi kien jgħid li l-faqar hija disperċezzjoni li konna qed nistħajlu aħna bil-maqlub aħna ngħidu l-faqar hija realtà illi rridu niġġildula qed niġġildula bil-fatt. Il-Prim Ministru nnota wkoll kif l-istatistika li turi li r-rata ta' persuni fil-faqar illum hija l-inqas kemm ilha tinġabar l-istatistika ma tinkludix l-effett tal-aħħar żewġ budgets u qal li jinsab ċert li meta fis-snin li ġejjin l-istatistika tkun tinkludi l-effetti tal-miżuri tal-aħħar żewġ budgets, il-ġlieda kontra l-faqar tkompli ġġib aktar riżultati. Wasalna li għadna ma wasalniex, imma żgur li mxejna bil-kbir meta nerġa' ngħid. Laqna minn sitwazzjoni tal-Gvern li jiġħad illi kien hawn il-faqar, il-Gvern ta' qabilna, għall-Gvern li jirrikonoxxi dan bħala fatt u li mbagħad jimxi biex miżuri effettivi jikkumbatti ħalli kif rajna u għalhekk is-sodisfazzjoni. Innaqsu n-nies ir-rata tan-nies bil-faqar u nżidu n-nies u r-rata ta' nies illi jħossu lilhom infushom li sejrin aħjar u għalhekk jħossu lilhom infushom li huma middle class. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.